Iż-żieda fil-paga minima nazzjonali hija wegħda elettorali oħra imwettqa mill-Partit Laburista. Din il-wegħda elettorali saret wara li f'Marzu din is-sena inħattret il-Low-Wage Commission li ġabet flimkien l-imsieħba soċjali flimkien ma' rappreżentanti tal-Gvern biex tipproponi kif kellha issir din iż-żieda bl-għajnuna tal-ekonomista ta' esperjenza Gordon Cordina. Din il-Kummissjoni kellha ċans l-aħħar ta' din is-sena biex toħroġ bil-proposta għal din iż-żieda fil-paga minima nazzjonali. Minflok iżda ix-xogħol fuq din it-tieni żieda fil-paga minima nazzjonali taħt Gvern Laburista tlesta minn tal-inqas xarej qabel. U naħseb l-iktar ħaġa li timpressjonani wkoll huwa kif irnexxielna bħala pajjiż b'serjetà, integrità u rġulija inġibu l-imsieħba soċjali kollha kemm il-unions, il-gvern u anke l-employers li f'qasir żmien 6 xhur tista' minn minnu bdejna irnexxielna nsibu ftehim li għamel sens li huwa il-triq tar-raġonevolezza. Waqt l-aġġornament lill-medja, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul tenna li dan huwa ftehim bejn kulħadd, jiġifieri minn min iħaddem u l-ħaddiema.